F'Novembru 2007 fid-diskors tal-Baġit tal-2008, il-Prim Ministru kien wieħed li b'Mater Dei il-lista ta' stennija l-operazzjonijiet ser tkun eliminata. Lawrence Gonzi kien għalhekk. Ġewwa l-Mater Dei mhux biss għandna d-doppju ta' teatri għall-operazzjonijiet, imma l-aktar importanti minn hekk għandna teatri iddedikati. Dan ser ifisser li l-listi bħal-muma tal-katarretti nkunu nistgħu neliminawhom fl-iqsar żmien possibbli. Il-lista ta' stennija l-operazzjoni tal-katarretti għandha tkun eliminata fi żmien 3 snin. Għaddew 3 snin fit-tmiem tal-2010 u l-lista ta' stennija mhux talli ma kinitx eliminata talli aktar minn irdupjat. Minkemm ilu Prim Ministru Lawrence Gonzi, il-lista ta' stennija l-operazzjonijiet tal-katarretti telat minn 2000 għal 4800 operazzjoni. Dan ifisser żieda ta' 2800, aktar minn 140%. Fil-kampanja ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi wieħed li l-waiting list kienu ser jispiċċaw darba għal dejjem. U qegħdin ngħidu li se nattakkaw il-problema tal-istennija u naħdmu biex il-waiting list jispiċċaw.